Service.gov jirċievi medja ta' 82 telefonata kuljum jew 2370 telefonata fix-xahar fuq il-free phone 138. Il-maġġoranza tat-telefonati kienu relatati mal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, bl-aktar komuni talbiet għal informazzjoni jew domandi dwar dokumentazzjoni jew permessi, segwiti minn ilmenti jew tħassib dwar każi speċifiċi. Diversi wkoll kienu rapporti li daħlu fuq il-linja 138 dwar sitwazzjonijiet ta' riskju għoli, bħal xogħol f'kundizzjonijiet li ma jiżgurawx sigurtà, nuqqas ta' tagħmir ta' protezzjoni, periklu ta' xogħol fil-għoli u każijiet li jeħtieġu intervent urġenti. Il-kap eżekuttiv ta' Service.gov, Massimo Vella, spjega li l-proċess għal kull telefonata jiddependi fuq in-natura tal-każ u r-responsabilità ta' Service.gov hija li jassisti billi jirreġistra u jwassal il-każijiet lill-awtorità responsabbli. Jista' jkun l-azzjoni tkun sempliċement informazzjoni li morru lura għand l-utent biex tinformaw ovvjament fuq dak li talab, imma jista' jkun ukoll kien hemm każ li hemm riskju imminenti. Allura hemmhekk jieħlu wkoll ġiex entitajiet il-building inspectors jew inkella l-ispetturi min-naħa tal-health and safety li jieħlu aktar fid-dettall ta' x'inhu l-każ. Minħabba s-sensittività u l-immedjatezza ta' ċerti każi, TVM News staqsi jekk il-pubbliku jistax jibqa' anonimu. L-utent jista' jibqa' anonimu, jiġifieri jekk qed jara sitwazzjoni perikoluża li jista' jkun twassal għal inċident u anke fatalità, jista' jkun għaddej jinforma lil 138, jiġifieri qed jagħti d-dettalji tal-post fejn qiegħed mingħajr ma jagħti d-dettalji tiegħu personali jew inkella dettalji oħrajn tal-post fejn jidħol bħal PA number, eċetera. Assigura li f'dawn il-każi l-aġenti ta' Service.gov jgħaddu l-informazzjoni mill-ewwel lill-awtoritajiet biex jieħdu azzjoni immedjata.